Matul it-tmiem il-ġimgħa li ġejja, il-Bormlisi se jkollhom l-opportunità unika li jaraw mill-viċin il-vara titolari ta' Marija Immakulata kif qatt ma rawha qabel. Dan peress li l-vara għaddejja minn intervent estensiv ta' konservazzjoni u restawr mill-kumpanija Atelier del Restauro. John Gallia, volontier fil-Kolleġjata Bormlisa, tana sfond storiku ta' din it-tielet vara titolari tal-Immakulata Konċizzjoni f'Bormla. Din hija t-tielet vara li kien hawn ġo Bormla, l-ewwel vara hija dik il-Madonna żgħira li hemm il-Rendi li tinżamm fis-sakristija. U mbagħad kien hawn vara oħra ta' Suor Marija de Domenicis u di li għandna llum ġiet magħmula fl-1905 fuq disin ta' Abram Gatt u saret ġewwa Milan fil-fabbrika Antonio Gezzia Filji maħduma fil-fidda. Ovvjament l-irju ir-ras l-idejn u s-saqajn u s-serb huma tal-injam xogħol ta' Abram Gatt jew aktar xi ttieħdu mill-istatwa li kien hemm antika qabel. Dan hekk kif qabel din il-vara, il-Bormlisi kellhom vara oħra minquxa fl-injam madwar is-sena 1680 minn Suor Marija de Domenicis. Il-ħsieb inizjali tal-kapitlu tal-kolleġjata kien li jsir irtok fuq il-karnaġġon tal-vara minħabba l-grif li kellha f'idejha u f'saqajja kawża tad-debijiet tal-wedi annessi magħha. Wara konsultazzjoni ma' restawraturi, il-kapitlu ddeċieda li jsir dan l-intervent ta' restawr biex inkixef il-karnaġġon oriġinali. Tiġa nbagħtu samples ta' żeba barra minn Malta biex ikunu jafu eżatt minn xixina magħmula u bħalma qed taraw tiġa beda jsir il-kxif taż-żeba oriġinali bil-mod il-mod. Jiġifieri issa ir-restawr qed isir b'tali mod illi nippruvaw illi nġibu l-vara kemm jista' jkun dak li kienet fl-1905 meta ġiet minn Milan. Fortunatament, il-vara ma ġarbitx ħsarat meta waqgħa xi terrapil mis-saqaf tan-niċċa fuqha iżda ntlaqtet il-bradella biss. B'hekk dawn il-ħsarat fl-injam u l-interzjar tiegħu ġew imsewwija minn Nenu de Lorenzo u ġiet illustrata bit-tajjara minn Manuel John Vassallo. Ħadna wkoll ir-Raġġiera tal-Madonna r-restawr. Ir-Raġġiera tal-Madonna hemm għandha xi raġġi minnhom illi qed jilagħbu ftit. Allura kellna qedna issa la sena naqilgħu venja waħda ġim nadda fil-pedestal, il-Madonna tiġa ġiet imnatfa wkoll biex issa meta jkun lest ir-restaw kemm tintmesaħ u titpoġġa f'posta. Wieħed jista' jgawdi dan ix-xogħol mill-viċin issib fil-għaxija bejn il-5:15 u 8:30 matul il-ġurnata tal-ħadd f'diversi ħinijiet ġewwa l-Kolleġjata ta' Marija Immakulata f'Bormla. Ser ikun hemm ukoll għall-wirji x-xogħol ta' restawr li sar fuq l-arloġġ tal-Knisja minn Stephen Zammit u l-pjanijiet tal-kapitlu biex jiġi installat dawl professjonali ġdid fuq il-faċċata restawrata tal-Knisja.